Malta qed tkompli ssaħħaħ il-qagħda ekonomika tagħha. Ġimagħtejn wara r-rapport pożittiv tal-Aġenzija ta' Kreditu Fitch, issa kien imiss l-Aġenzija Internazzjonali oħra Moody's li tbassar tkabbir ekonomiku robust għal Malta. Fil-fatt f'rapport li ppubblikat Moody's ħareġ li pajjiżna żamm postu ma ta' fuq fil-kategorija A fl-iskaluna A3 filwaqt li ntqal il-prospetti ekonomiċi għal ġejjieni huma stabbli. Moody's se tħares lejn is-sentejn li ġejjin bħala żmien li Malta se tkompli bit-tkabbir ekonomiku robust li jqarreb lejn l-4%. Dan it-tkabbir ferm ogħla mill-medja Ewropea se jkun qed jirrifletti fiż-żieda fl-impjiegi u fir-rata ta' nisa jaħdmu fost l-oħrajn, jgħid ir-rapport ta' Moody's. Moody's irrikonoxxiet l-impenn tal-Gvern li jżid il-kompetittività b'riformi importanti li kontribwixxew sabiex pajjiżna għandu ekonomija reżiljenti filwaqt li l-investituri Maltin u barranin jimirħu fis-suq Malti. Moody's tmur anke pass il quddiem fejn telenka li riformi ekonomiċi li daħlu reċentament se jsaħħu l-ekonomija stabbli li pajjiżna għandu u bekk Malta tkun kapaċi tindirizza l-isfidi ekonomiċi li jaffaċċja kull pajjiż f'dinja globalizzata. Fost l-isfidi li jsemmew hemm l-effett li l-Brexit jista' jkollu fuq it-turiżmu mir-Renju Unit, iżda hawn ukoll Moody's tgħid li l-influss ta' turisti li żdied minn destinazzjonijiet differenti kapaċi jkompensa għal dan. Ir-rapport tal-Aġenzija ta' Kreditu li hi magħrufa li tagħmel rapporti retti mingħajr ma tħares lejn wiċċ ħadd kellha kliem ta' tifħir ukoll għal mod kif Malta tnaqqas id-dipendenza tagħha fuq iż-żejt u sors wieħed tal-enerġija. Dwar id-deficit Moody's innotat ukoll kif il-Gvern qed jilħaq il-miri tiegħu fejn filwaqt li d-deficit se jibqa' jkun ikkontrollat, id-dejn nieżel taħt is-60% tal-prodott domestiku gross kif mitlub mir-regoli Ewropej. Dan kollu tiseħħ fl-ambitu ta' tkabbir ekonomiku, iżda wkoll fil-programm innovattivi li għandu pajjiżna fosthom dak taċ-ċittadinanza b'investiment. Moody's ħarset ukoll lejn miżuri oħra li ħal gvern favur governanza fiskali aħjar u għalhekk uriet is-sodisfazzjon tagħha lejn l-dwar ir-responsabilità fiskali introdott din is-sena. Qalet ukoll il-Banek Maltin huma b'saħħithom u l-metodoloġija ta' kif joperaw f'pajjiżna għenet mhux ftit biex Malta baqgħet b'ekonomija stabbli. Intant fi stqarrija l-Gvern qal li dan iċ-ċertifikat pożittiv ieħor huwa turija ċara li l-esperti internazzjonali qed juru fiduċja fil-pjani ekonomiċi tal-Gvern. Żied jgħid li din il-fiduċja mistennija tattira aktar interess minn investituri barranin u li għalhekk se twassal għal aktar ġid ekonomiku li għandu jilħaq liċ-ċittadini kollha ta' dan il-pajjiż.